Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. For the love of food, Golden Drop. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Alpo Barista, great for coffee, good for you. Beach Point. Life flows on. Omna Malta u diġà qegħdin Sqallija. Illum ħammorru nesploraw żona kostali magħrufa r-ramel abjad li toffri u ilma ċar daqs il-kristall. Però mhux biss, ħammorru nżuru wkoll artista li tispira ruħha min-natura u tikkrea artifatti grazzi għal weraq. Min Pozzallo naqbad it-triq tiegħi lejn Fontane Bianche, żona mill-isbaħ bejn Avola u Serakuża. 45 minuta sewqan minn Pozzallo. Għandi wkoll pjanata waqfa fir-riserva naturali ta' Cava Grande del Cassibile, ġojjel naturali fi Sqallija li toffri esperjenza unika ta' żbuħija naturali u avventura. Fid-destinazzjoni finali tagħna, Fontane Bianche, ser insib tistennini lil Helena, artista li tispeċjalizza f'arti botanika. Kif qbiżna Avola mill-ewwel qbadna triq għal Cava Grande del Cassibile. Din iż-żona protetta hija magħrufa għal ġmiel naturali li toffri. Cava Grande del Cassibile hija meqjusa ġojjel fin-naħa t'isfel ta' Sqallija. Riserva naturali magħrufa għal canyons spettakolari li toffri. Hawnhekk wieħed isib nixxijat naturali tal-ilma u għadajjar kristallini magħrufa bħala urvi. Dawn l-għadajjar jinsabu f'diversi livelli u joffru postijiet ideali għal min ħobb in-natura u l-awma f'ambjent naturali sabiħ. Il-canyon innifsu huwa ffurmat mix-xmara Cassibile li ħallit il-marka tagħha f'dan il-pajsaġġ għal eluf ta' snin. Il-ġnub tal-canyon huma għolja u wieqfa, boljiet u għerien naturali li jagħtu lill-viżitaturi sens ta' serħan u reverenza għan-natura. Wieħed mill-aspetti l-aktar sorprendenti ta' Cava Grande del Cassibile hija l-biodiversità li hawn f'din iż-żona. Hawnhekk tilmaħ numru ta' siġar tal-ħarrub, taż-żebbuġ u anke fjuri u pjanti aromatiċi tipikament tal-Mediterran. Però r-riserva hija wkoll id-dar ta' numru ta' insetti u annimali selvaġġi li huma protetti u rari. Il-mixja lejn il-canyon tista' tkun ftit diffiċli, iżda l-isforz huwa definittivament ta' min jagħmlu. Hemm diversi modijiet li joffru veduti spettakolari fuq il-canyon u l-għadajjar taħta. Il-modija ewlenija twassal lill-viżitaturi sa waħda mill-aktar partijiet magħrufa, Laghetto di Avola, qadira ta' ilma frisk u nadif fejn wieħed jista' jgħum jew sempliċement jirrilassa f'ambjent naturali. Laghetto di Avola huwa ġawra moħbija fil-kampanja Siċiljana. Dan il-lag tal-ilma ħelu huwa mdawwar b'veġetazzjoni mill-isbaħ u formazzjonijiet tal-ġebel sabiħ. Hawnhekk meta t-temperaturi jkunu sħan, ġmilt qatta nofsinhar tiddeverti jew tirrilassa, kemm waħdek f'xi rokna għall-kwiet jew inkella fil-kumpanija tal-ħbieb jew mal-familja. Laghetto di Avola huwa destinazzjoni ideali għal min ħobb l-avventura u n-natura u jipprovdi ħarba serena mill-bliet biżla ta' Avola u Noto. Cava Grande del Cassibile hija destinazzjoni ideali għal dawk li qegħdin ifittxu ġurnata għall-apert viċin in-natura. Hawnhekk huwa xempju tal-ġmiel mhux mittiefes tal-gżira ta' Sqallija. Destinazzjoni ideali għal dawk li jridu jaħarbu ħarba mill-ġenn u mill-kaos tal-ħajja ta' kuljum u jiġu hawnhekk jirrilassaw viċin in-natura. Wara li mlejt il-pulmun b'ossiġnu arja friska ta' Cava Grande del Cassibile, naqbad it-triq lejn Fontane Bianche biex immur niltaqa' ma' Helena, artista mill-iktar umli. Helena tuża teknika antika sempliċi u effettiva ħafna biex tistampa l-pjanti direttament fid-drapp. Helena tistampa bl-idejn biss, fuq drappijiet naturali, drappijiet veġetali, b'mod partikolari, anneb
u bjankerija tal-qotol. Il-pjanti huma l-ispirazzjoni ewlenija tagħha. Kif wasalt għand Helena, sibt ruħi fi ġnien mill-isbaħ, post mill-iktar tranquill. Kif jgħidu bil-Malti, ġenna tal-art. Helena mill-ewwel laqatna u ħaditna għal passiġġata ħelwa, fejn esperjenzajna n-natura fl-aqwa tagħha. Meta titkellem ma' Helena, mill-ewwel hija evidenti l-passjoni li għandha għan-natura u l-arti. Hija ħaġa mill-isbaħ kif Helena għarfet taqsam il-kapaċitajiet artistiċi tagħha ma' ħaddieħor. Ta' kuljum tispira individwi li mhux neċessarjament huma artistiċi fil-ħajja ta' kuljum biex jagħmlu kreazzjonijiet tal-arti flimkien magħha. Ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura ħanidħlu fil-workshop mill-isbaħ tal-artista tagħna Helena. Knockabout jirringrazzja lil Għalik li qed tissegwi Knockabout Sicilia għandi appell flimkien ma' Fjord Vita Shredded Cheese. Idħol fil-paġna u imbonnici.tv sib ir-ritratt tiegħi flimkien ma' Fjord Vita Shredded Cheese u innomina l-ikbar cheese lover fost sħabek jew il-membri tal-familja tiegħek. U grazzi għal Fjord Vita Shredded Cheese tistgħu toħorġu rebbieħa. L-istudju ta' Helena huwa spazju kreattiv fejn l-art u n-natura jingħaqdu. Dall-ambjent ispiranti huwa mdawwar minn ġmiel naturali fejn Helena toħloq xogħlijiet artistiċi uniċi. Qiegħed Fontane Bianche, 45 minuta bogħod minn Pozzallo, ġejt inżur artista mill-iktar umli, Helena. Ma nistax ma naqsamx magħkom kemm jien impressjonat b'mod pożittiv bil-ġmiel li hawn f'dan l-istudju. Tħares fejn tħares, kull rokna isa stampa ta' xi rivista. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. If it's bacon, it's Fior di Vita. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Clipper. There's tea, then there's good tea. Each point. Life flows on. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Discover a world of goodness at Good Earth. Each point. Life flows on. Laghetto di Avola huwa ġawra moħbija fil-kampanja Siċiljana. Dan il-lag tal-ilma ħelu huwa mdawwar b'veġetazzjoni mill-isbaħ u formazzjonijiet tal-ġebel sabiħ. Hawnhekk meta t-temperaturi jkunu sħan, ġmilt qatta nofsanar tiddeverti jew tirrilassa, kemm waħdek f'xi rokna għall-kwiet jew inkella fil-kumpanija tal-ħbieb jew mal-familja. Qiegħed Fontane Bianche, 45 minuta bogħod minn Pozzallo, ġejt inżur artista mill-iktar umli, Helena.
Qiegħed Fontane Bianche, 45 minuta bot minn Pozzallo, ġejt inżur artista mill-iktar umli, Helena. Helena tuża teknika antika, sempliċi u effettiva ħafna biex tistampa l-pjanti direttament fid-drapp. Helena tistampa bl-idejn biss fuq drappijiet naturali, drappijiet veġetali, b'mod partikolari, anneb u bjankerija tal-qoton. Il-pjanti huma l-ispirazzjoni ewlenija tagħha. Iktar kmieni, jiena u Helena morna passiġġata fil-ġnien mill-isbaħ li għandha hawnhekk. Dan il-ġnien Mediterranju huwa oażi ta' żbuħija u serenità. Din il-mixja fil-ġnien hija mmirata biex wieħed jiġi ispirat mill-pjanti u jażel il-weraq li ser juża l-istampar. Wara dik l-esperjenza artistika ta' min esploraw naqa' il-bajja u ż-żona kostali ta' Fontane Bianche. Inħobb nivvjaġġa u dejjem nesplora postijiet ġodda, imma xejn ma preparani għażbuħija u seħer ta' Fontane Bianche, raħal żgħir mal-baħar fil-vant ta' Sqallija. Fontane Bianche tfisser Funtani Bojod bil-Malti u hija msemmija għall-att ta' għejun ta' ilma ħelu li jinsabu f'qiegħ il-baħar li joħolqu kuntrast tal-għaġeb mal-ilma ikħal u r-ramel abjad. Mill-ewwel kont affaxxinat bil-veduta, ix-xemx qiegħda tiddi, il-baħar kien qiegħed jixel u hawn żiffa ħelwa u friska. Hawnhekk huwa l-post ideali fejn tqatta' ġurnata tirrilassa fuq il-bajja. B'mod normali din il-bajja ma tkunx iffullata, fil-fatt hawn sens kbir ta' tranquillità. Nista' nisma' l-mewġ, iħabbat kif ukoll nista' nisma' l-asafar. Għal-tul din il-bajja hija ta' ilma baxx u għalhekk tagħmilha tajba ħafna għall-familji. Meta tkun qiegħed fl-ilma tista' tħoss il-kurrenti ħfief u anke l-bżieżaq tal-ilma ħelu li hawn ġej minn numru ta' għejun li hawn f'qiegħ il-baħar. Jekk wieħed jimxi matul ix-xatt tal-blat lejn it-tarf tal-punent tal-bajja, jasal fuq irdum mill-isbaħ imsejjaħ Punta del Cane li joffri veduti panoramiċi tal-kosta. Kemm xejn iktar il-ġewwa, wieħed isib bajja żgħira mill-isbaħ imsemmija Caletta di Cassibile. Fontane Bianche mhijiex sempliċement bajja biss, però wkoll raħal żgħir b'numru ta' lukandi mal-baħar, bars u restaurants. Restaurants b'varjetà ta' kċejjen. Jekk qed tfittex sempliċement pizza jew inkella ikla komplikata tipikament Siċiljana, hawnhekk żgur ser toħroġ sodisfatt. Fontane Bianche hija ġawra moħbija fi Sqallija li toffri taħlita perfetta ta' natura, kultura u rilassament. Ħallejt Fontane Bianche b'sens ta' gratitudni u staġib. Ħassejtni isni skoprejt ġenna moħbija li mhux ħafna nies jafu biha. Hawnhekk ideali għal familji, koppji u solo travelers li jixtiequ jgawdu biċċa minn ġenna fil-Mediterran. Knockabout jirringrazzja lil Biswit il-qalb il-mawra tiegħi Fontane Bianche waslet fit-tmiema. Però żgur li din iż-żona mhijiex l-aħħar darba
li qed inżura. Niltaqgħu għal Knockabout Sicilia li jmiss. Saħħa! Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. Koliosh Authentic Greek Yogurt. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Da Vinci, prodott bnin u ġenwin. Beach Point. Life flows on.